il-mistoqsija tiegħi li kieku intom il-kreaturi tad-dinja. Tista' tagħmlu li tridu, immaġina x'poter għandkom. Bruce Almighty. X'inhu huma l-affarijiet illi tagħmlu? Imma ħaġa waħda. Nista' tkun iktar minn waħda jekk inti l-kreatur tagħmel l-ostrina tritu. Fimt kif taħdem il-biċċa? Ħanibda jien. Jien kieku noqgħod nagħmilhom iċ-ċajt in-nies. Ġifieri nkun naf li eżempju hemm bajja sieħa nies. U nagħmilhom tornado. Jew imorru jaqbżu fil-bar u nġibulhom deżert eżempju. Fimt? Dawk jew it-triq u f'daqqa waħda jibda jikber il-ħaxix. Ma di mhux fuq il-ġid, eżempju, mhux tagħmel il-ġid, eżempju tneħħi l-faqar. Tista' tagħmel li trid. Kieku jiena nġib il-kulħadd l-istess, m'hemmx sinjur, m'hemmx fqir. Dik tajba. Tajjeb, kulħadd l-istess, m'hemmx mart. Ma mbagħadx bas fiha, dak min jafx kemm jew gost. Immaġina kulħadd iqum fil-għodu, Relax. min m'għandux flus jiġib il-flus, Eżempju, min għandu le. flus jiġib il-flus. Mhux xajta ħelwa dik ora. Ma eżempju, Noqgħod nilab. Immaġina qed tmur Ta' biex se tagħmel tgħaddi Inti tmur l-ġurnata. tagħmel ix-xogħol. Tajjeb. U tkun kulħadd l-istess. Ġifieri inti iddaħħaq in-nies, imma mbagħad ikollok ix-xirja b'xejn kollox, il-ħwejjeġ b'xejn, ma ġifieri m'hemmx ħessil. Tajba. Jien anke eżempju biex tidħol il-ġenna tittamel talent show. Fimt? Tittirba eżempju l-X Factor tal-ġenna. Imma biex inti nifhmu daqsxejn x'inhu jiġri hawn. Mela dak kreja d-dinja. Jiena l-inkwit Mbagħad seqgħod jagħmel. ħsibt di. Vera.